Il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta għandu jieħu pożizzjoni ċara dwar żvilupp li jista' jeqret il-wirt storiku u kulturali tal-Belt Kapitali. Sostna dan il-Minority Leader tal-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta, Christian Mikallef, li fuq post fuq il-paġna tiegħu irrefera l-iżvilupp propost ta' palazz tas-seklu 18 fi-triq il-Ifran isir uffiċini. L-iżviluppatur u l-avukat Pawlu Lija u l-proġett qed jipproponi bini ta' solari addizzjonali. Żewġ NGOs din l-art ħelwa u flimkien l-ambjent aħjar diġà esprimew tħassib tagħhom li dan il-proġett se jkollu effetti drastiċi fuq l-skyline tal-Belt Valletta. Christian Mikallef kompla li qabel tittieħed deċiżjoni mill-awtorità tal-ippjanar, il-Kunsill Lokali għandu jkollu l-garanziji kollha li d-deċiżjoni tkun konformi mar-regolamenti u policies tal-istess awtorità. Fuq kollox li dan l-iżvilupp ma jwassalx biex jinħolqu jew ikomplu jinħolqu aktar preċedenti għal permessi oħra li jistgħu jkomplu jarqu il-wirt storiku tal-Belt Valletta. Sostna li f'dawn it-tip ta' sitwazzjonijiet il-Kunsill Lokali għandu jieħu interess dirett fil-proċess ta' ħruġ ta' dawn il-permessi u li jkollu pożizzjoni ċara u ġusta. Christian Mikallef tenna li l-Kunsill Lokali għandu jibqa' jiddefendi b'kull mod possibbli il-wirt storiku tal-bini li hemm fil-lokalità, mhux l-inqas minħabba li l-Belt Valletta hi wirt dinji kif klassifikat mill-Aġenzija UNESCO u għal daqstant il-Kunsill għandu responsabilità kbira li jissalvagwardja dan il-wirt. Il-Minority Leader fil-Kunsill Lokali tal-Belt talab lill kunsill sabiex jieħu parir mingħand periti dwar dan l-iżvilupp għaliex bħala rappreżentanti eletti mir-residenti Beltin il-Kunsillieri għandhom l-obbligu li jħarsu l-wirt tal-Belt Valletta.